Baqa biss ġimagħtejn qabel terġa' tibda s-sena skolastika l-ġdida u l-ġenituri għadhom mingħajr ebda tip ta' risposta biex tiġi salvagwardjata s-saħħa u l-edukazzjoni ta' wliedhom. Mhux banqas tfal b'diżabilità li ta' kuljum għal xhur sħaħ li taqattaw ħajjithom fil-biża' tax-xiġri jekk imisshom il-COVID-19. Jiena ma nafx kif ġo skola, ġo klassi fejn it-tfal kollha jħokku ma' xulxin. Kif ħassir is-social distance? Għajmiet insaqsi affarijiet li huma bażi daw il-guidelines li ħarġu. U ma kontx nippretendi wara daxxur kollha joħorġu guidelines li anka tifla ta' 5 snin kapaċi tgħidlek. Dan hu tħassib ta' Rebecca om ta' 3 tfal b'għed minnu li għandu 9 snin u għandu l-kundizzjonijiet ta' Down syndrome, epilessija, autism, ADHD u problemi respiratorji. It-tifel ġie trasferita għal skola differenti biex ikun assigurat li jkun mal-inqas tfal possibbli. Iżda ż-żewġ ulieda l-oħra kapaċi jieħdu l-virus id-dar b'sogru għat-tifel b'diżabilità. Biex nibgħathom mbagħad it-tnejn l-oħra u nitfaħħom ġo klassi ta' 25. It doesn't make sense, għax di mhux tolqot it-tifel b'diżabilità li għandi biss, di tolqot it-tfal l-oħra. U minkejja ta' mistoqsijiet indirizzati lill-Ministeru tal-Edukazzjoni, Rebecca tgħid li beqgħet mingħajr ebda tip ta' risposta. Minix xi waħda li ħriġt u li ttevertejt. Idna msakrin ġewwa minn Malti, jiena tfal tiegħi bil-kemm jiltaqgħu ma' ħadd. Jiġifieri aħna xogħolna bħala familja minnieh. Ma nipretendix li issa anke l-edukazzjoni ta' tfal ħadd titbabat. Dan qed iżid mal-pressjoni li qed jesperjenzaw il-ġenituri għandhom jażlu li wliedhom jaqgħu lura fl-edukazzjoni jew li jissograw is-saħħa tagħhom. L-iskola mhux se tkun obbligatorja minn daw qabdu farfru r-responsabilità kollha u ħallew il-parents jażlu bejn is-saħħa u l-edukazzjoni tat-tfal. U tfal fl-iskejjel tal-gvern baqgħu fidlam. L-iskejjel tal-privat u l-iskejjel tal-Knisja ġiġa kellhom il-meetings mal-parents saħna xejn, m'għandna dejja ta' xejn. Bekk il-ġenituri jibqgħu mfixkrin dwar x'għandhom jagħmlu għal ġid ta' wliedhom mingħajr ebda appoġġ ta' xejn. L-online min tista' tieħu daqskemm tieħu mill-iskola. Imma s-serħan tal-moħħ huwa importanti wkoll. Jekk ikolli nagħżel is-saħħa u l-edukazzjoni, is-saħħa tat-tfal nagħżel għax hekk it-tfal tiegħi mhux se jkunu b'saħħithom, l-edukazzjoni xorta mhux se jieħduha. Kristin Mamon, Net News.